F'dik li tidher li antiċipazzjoni tas-sitwazzjoni li ser jiffaċċjaw il-passiġġieri tal-Air Malta fix-xhur u l-ġimgħat li ġejjin, dawk li kellhom jaslu Malta bit-titjira tal-linja nazzjonali KM 513 minn Catania minn nofs il-lejl spiċċaw waslu Malta ftit wara d-9:09 ta' filgħodu ta' Tnejn, aktar minn 9 sigħat wara. It-titjira tidher li kienet mimlija. Dawn il-passiġġieri nqabdu għal-lejl sħiħ fl-ajruport ta' Catania. Dan filwaqt illi fl-istess ħin il-Ministru responsabbli mill-linja tal-ajru Konrad Mizzi tar lejn Londra bla problemi ta' xejn u bla ettardjar. Mizzi mar Londra bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet ta' l-Air Malta feluq il-45 sena anniversarju. It-titjira minn Catania tidher illi hija xempju ta' dak li ġej hekk kif skont sorsi qrib l-Air Malta se jkun prattikament impossibbli li l-flotta ta' ajruplani li qed taħdem bihom l-Air Malta tagħti servizz effiċjenti bin-numru ta' rotot li żdiedu fl-aħħar ġimgħat fi strateġija zoppa illi sawwar Konrad Mizzi stess bħaddiema fl-Air Malta jgħidu li Mizzi bħalissa aktar moħħu fit-tellieqa leadership. L-istess sorsi qalulna li l-passiġġieri li nqabdu f'Katania li għadda mhux se jkunu l-uniċi li jkunu qattaw lejl sħiħ jistennew f'ajruport u minkejja li ħafna minnhom xtaqgħu li din kienet biss ċajta tal-ewwel ta' April, sfortunatament għalihom ma kinitx. Skont sorsi tagħna, l-ajruplan li kellu jopera t-titjira kien mikri u mal-wasla tiegħu f'Malta biex jibda l-vjaġġ lejn Catania u Vjenna li kellu jitlaq sbieħ il-ħadd żviluppat lu ħsara u spiċċa telaq tard. Dan huwa fatt ta' tħassib kif l-Air Malta se jkollha ddura l-kirri ta' ajruplani li jkunu ilhom ibidlu l-idejn.